Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħabbar numru ta' emendi ġodda fil-liġi għal protezzjoni tal-embrijun fosthom l-surrogazzjoni altruistika titneħħa mill-liġi u tiġi diskussa b'mod separat. Fil-Parlament, il-Ministru ħabbar li mindu beda jiġi offrut trattament tal-IVF lil koppji fl-2015 saru 590 ċiklu illi minnhom twildu 127 tarbija. Dan ifisser li f'464 koppja jew f'4 koppji minn kull 5 dan ma rnexxiex. Il-Ministru qal li l-emendi huma frott il-konsultazzjoni li jagħmel fl-aħħar ġimgħat meta ltaqa' sema' u qara l-opinjonijiet ta' bosta fis-soċjetà u ħass suġġerimenti ta' nies ġenwini. Fost l-emendi mħabbra l-Ministru qal li d-donazzjoni tal-gamiti mhux se tibqa' anonima u l-persuni li jitwieldu b'dan it-trattament se jkollhom id-dritt ikunu jafu min huma l-ġenituri bioloġiċi tagħhom. L-ewwel nies billi ħanneħħu dik il-parti tal-anonimità fejn tarbija meta tikber ikollha dritt li tkun taf f'każ ta' donazzjoni tal-gamiti min kien id-donatur. Żied jgħid li bil-bidliet proposti kull embrijun ifriżat se jkollu aktar opportunità li jiżviluppa f'tarbija. Ħanamlu proċeduri biex min ikollu embrijun ippreservat, ifriżat, ikollu l-opportunità kollha li jerġa' imur għalihu u jerġa' u allura dal-embrijun ikun qed jingħata l-ħajja f'dik il-koppja stess il-kreatu. Ħabbar ukoll li se jitwaqqaf bord li se jevalwa koppji li se adottaw l-embrijuni biex ikunu jistgħu jsiru ġenituri. Qegħdin ngħidu li fejn ħajkun hemm l-adozzjoni ta' embrijuni biex l-embrijuni kollha jingħataw l-opportunità li jiżviluppaw, ħajkun hemm dal-bord mwaqqaf illi ħajara s-suitability tal-ġenituri prospettivi. Dwar is-surrogazzjoni altruistika mingħajr ebda forma ta' kumpens materjali, il-Ministru qal li se tiġi ppreżentata f'liġi separata. Jiena ħankun qed nipproponi illi l-kwistjoni tal-altruistic surrogacy inneħħuha minn din il-liġi nerġa' ngħid għadha l-intenzjoni tagħna bħala gvern li nagħmluha ma nagħmluha f'bill separat biex nkunu nistgħu niddiskutuh b'mod separat, nivvotaw fuq b'mod separat u jkun ma tkun xi ħaġa li hija legal notice f'idej il-Ministru imma li jkun att tal-Parlament. Il-Ministru Fearn saħaq li l-emendi fil-liġi se jwasslu biex aktar koppji jsiru ġenituri. Ħalli għamlu liġi li tkun liġi tajba, li tkun liġi ġusta, li tkun liġi li tagħti l-opportunità ta' trattament mediku lill-aktar koppji lill-aktar individwi li s'issa il-liġi eżistenti jatfallihom minkejja li teżisti l-kura medika, li konna liġi li tneħħi diskriminazzjoni fl-għoti ta' trattament mediku, li konna liġi li tirrispetta l-ħajja mill-bidunet tagħha. Il-Ministru Fearn qal li l-Oppożizzjoni ma qablitx li diskussjoni fl-istadju ta' kumitat issir fil-plenarja u anqas li dan l-istadju jibda mit-tlieta.